Viżibilment skomdu l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna ħarab milli jirrispondi jekk iż-żieda ta' €2.33 għall-għoli tal-ħajja hijiex realment biżżejjed. Wara li evita li jirrispondi l-ewwel domanda ta' Net News, kellna nerġgħu nistaqsuh l-istess domanda biex forsi jtina risposta. Is-sena l-oħra. Imma domanda tiegħi kienet jekk hix biżżejjed. Jekk hix realment biżżejjed, id-domanda hija jekk hix realment biżżejjed, iż-żieda ta' €2.33 ma kumiex biżżejjed. Inti tajt biżżejjed u mhux biżżejjed, it-tikkavri għall-inflazzjoni ta' 12 xahar qabel. Stalija, inti jekk tgħidli €3 biżżejjed, ngħidlek 3 mhux aħjar, u minn ngħidlek €3 biżżejjed, ngħidlek 4 mhux aħjar, jiġifieri dik hija mistoqsija illi m'għandix risposta liha. Il-Ministru Scicluna u l-Viċi Prim Ministru Chris Fern kienu qegħdin jindirizzaw konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Madankollu tul il-konferenza huma naqsu milli jsemmu li d-dejn tal-Gvern għal darb'oħra reġa' żdied. Ironikament, però, f'waħda mir-risposti tiegħu Scicluna għalhekk. Id-dejn huwa l-ikbar saħta fil-pajjiż. Scicluna u Fern deru wkoll jibbatti bekkaw dwar min kellu jirrispondi il-mistoqsijiet. Tibda bl-ewwel. Ħanibda bit-tieni waħda u l-Deputy forsi jirreferi għall-oħra. Kristina Majra għal Net News.